Il-qniepen siktu wara l-glorja ta' ħamis ix-xirka minflok fil-jum li l-Knisja Kattolika tfakkar il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu, iċ-ċuqlajta tnissel sens ta' dieqa. Il-bnadar mal-każini u djar ittajru mezzasta, mal-bibint edu ċfuf suwed bħala sinjal ta' luttu, il-koll tradizzjonijiet fl-odwa tal-ġimgħa l-kbira, fejn issir il-purċissjoni bil-vari tal-ġimgħa l-kbira fil-għodu saru l-aħħar irtokki. Qed nippreparaw għall-bandalori għax dan nistennew daqsxejn ir-raħjoqot. Delizzju, ikolli naqa' eċitamentu. Il-Viċi Parroku ta' Żejtun, Fader Bernard Mikallef, spjega ma' TVM News li bħallum il-knejjes jitneżżaw minn kollox. L-artal huwa mneżża u s-sagrament jittieħed fis-sepulkru, armat mod sabiħ għall-adorazzjoni wkoll u t-talb tan-nies. L-attenzjoni qisha ddur xi ftit jew aktar fuq il-vari l-oħrajn ikunu mdawrin fil-Knisja u n-nies jiġu hemmhekk u jduru l-vari. Il-purċissjoni tibda ħirġa wara l-funzjoni tas-salib u d-diesa ma ssirx. Ikun hemm il-qari tal-passju, ikun hemm il-bews tal-kurċifiss, il-qima tal-kurċifiss, u mbagħad isiru wkoll it-tqarbin. Dalodu kompla t-talb tas-seba' visti. Nkun qed nistennija di tal-ġimgħa l-kbira jien aktar mill-miliet. Għalija din hija l-isbaħ ġurnata tas-sena fem li niftakru x'inhi l-fidi tagħna, dan hu l-aktar jum importanti għalina l-insara. Mumenti ta' talb anke f'Ħal-Qormi kif qalilna s-sagristan tal-Knisja Kolleġġjata ta' San Ġorġ ta' Ħal-Qormi, Adrian Vella. Għal-grazzja tal-nies għadhom devoti ħafna, jduru l-knejjes, tagħna l-qriema, il-ġimgħa l-kbira hija daqsxejn waħda fid-dem tagħna. Bħallum il-borma tas-sepulkru tek fuq in-nar tgħin lin-nies jidħlu fl-ispirtu u fuq barra imbijaw l-aktar il-karamelli tal-ħarrub u l-qaq tal-apostli. Ejwa, ċuhom il-qaq u nieklu. Diversi familji u anka individwi dal-għodu sebħu viċin il-ħabsa hawnhekk propju biex jixtru l-qaq tal-apostli mill-forn tal-ħabs u kien hawn kjew mhux ħażin. Kemm ilek tistenna l-qaq? Sija u nofs. Sija satej. Sija, imma sidisfatta. Killex ifoħ u killex freskaw.